Ta' kull ġimgħat jiqgħu jitħabru inizjattivi tal-Fondazzjoni Valletta 18. Inizjattivi innovattivi li għandhom lan jipromovu mhux biss il-Belt Valletta, iżda wkoll il-qasam kulturali f'pajjiżna. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Jason Mikallef spjega l-ħsieb dwar il-hotspot kulturali li dan nhar il-erba'. Huwa mobile unit fejn l-informazzjoni kollha tal-attività kulturali li għaddeja mhux biss fil-Belt Valletta, ma' madwar il-pajjiż kollu. Meta ngħidlek il għalli aħna ser nagħtu l-ispazju l sħabna tal-Kunsil Malti tal-Arti u entitajiet kulturali oħrajn biex dal culture hotspot u mhux biss fil-Belt Valletta ikun qed jivvjaġġa f'Malta u anke f'attivitajiet tal-Kunsilju Lokali, f'attivitajiet fost il-komunità. Il-Chairman tal-Kunsil Malti għall-Arti Albert Marshall għalli dan il-Hotspot sej wassal biex l-informazzjoni dwar dak li kun għaddej tasal antennis anke permets tal-kelma. ċaħġa li jabżon juża meta ta' ta' un person li ma jifmux ħafna fl-użu ta' teknologija. Zitjajt li wara l-2018 dan il-unit jista jintuża għal diversi skopijiet oħra, fostom librerija, beħ ta' biljeti ta' avvenimenti kulturali u tnedijiet ta' kodba jew xolliħor lokali. Kris Grek, ċermen Tadalja, Dalja, faħħar s-sinerġija, l-passjoni u determinazzjoni li teżisti bejn il-Fondazzjoni Valletta 2018 u l-Kunsil Malti għall-Arti biex joħol u pjattaforma ta' kultura. Temjajt li għal-daqstantu jinsab gburi bil-kollaborazzjoni ta' Dalja f'din l-inizjattiva.